Darba kont għaddej bil-rota u kont jgħat fl-inħawi ta' Delli Mara dawk innaħab. Kont mursiem? Għaskon għamur santu ma' semmek għal-mini hopp il-rota. Ija, off-road. Titlaħ dalis a kollu skossi, titlaħħa normalment għas istassu għarro, tamma titlaħħa fuq idejk un batten zilla riħ, riħ. Tajjeb taf kemm il-kuħħala kelli ma kullim kienak xnaw dal-wicċi. Insomma, u għaddejjin u jina kelli għata la BMX marmata sarru homma sawa, ġifiri bis-suspensions għal-affarijiet. U ġi wieħed. Dak dettall l-importanti, grazzi. Għalli, kemm tittaħħa dir-rota? Għatlu leħ, għatlu dik xrotti li jommi għatlu mhux għalbih. Għalli jaha, ħu 30 lira dak iż-żmien, tajjeb. Għatlu ara ġimu. 30 lira u tlajt lura. Kemm taħseb li kienet tiswa? Ma kontx naf kemm tiret tiswa, bdu ngħid li ma kontx naf minn wiċċhom biex ingħattilha li bgħet ir-rota. U mxejta sal dar, ġifieri mxejta sal żabbar. Ux hin nasal. U għat l-ommi li bħed dir-rota, kienu għadhom jixxuri. Għadik kienet eżempju xi 100 u jinbed 30. Tajjeb. U kelli, u da ma konx naf minn il-madoffi hu. Mbagħad bdiet riċerka kbira minn naħa tiegħi u anke minn naħa ommi, sakemm sibna minnu, marre fuq ommu u qartlu biex tieni r-rota u ntuħ 30 lira lura.